Antonello Belli Selmilkom u jagħtikom merħba l-programm numru 130 mis-sensiela botta u risposta. Nistednukom biex għal din is-sija u kwart li ġejja tibqgħu magħna dan għaliex illum għandna bħal kull nhar ta' tnejn diversi argumenti x'niddiskutu sew mix-xena tal-futbol lokali kif ukoll mix-xena tal-futbol internazzjonali. Nfakrukom ukoll li qegħdin live għal daqstant kull min jixtieq jintervjeni jew jistaqsi xi domandi fuq dak kollu nkunu qegħdin niddiskutu llejla jista' jagħmel dan fis-sezzjoni illi għandna miftuħa għalikom is-segwaġġ tagħna tal-Kamra Sportiva fil-marbuta max-xandira tagħna. Qabel ma nibdew bħas-soltu naraw naqra x'inhuma t-temi li ser niddiskutu llejla għal daqstant ukoll nagħtu l-linja lill-announcer tagħna Janika Rapinet biex tkun tista' ttina wkoll l-introduzzjoni u naraw ftit ukoll illejla eżattament fuq ix sejrin nitkellmu. Mela l-video rkuprajnuh ukoll Janika fidejk. Temi ewlenin għall-programm tal-lejla. 90 minuta deċiżivi fil-kampjonat Johet Malta Premier. Milan jiftħu d-derbi u jiftħu l-kampjonat. Inter taħt pressjoni b'kalendarju diffiċli qudiemhom. Mela, grazzi mek il-Janika ta' dan l-intervent qasir imma utli ħafna biex ukoll ikun jista' jintroduċi l-argumenti li se niddiskutu llejla matul dan il-programm. Kif qed taraw fl-ewwel parti ta' dibattitu tagħna llejla ħankunu qegħdin nitkellmu fuq il-kampjonati lokali, il-futbol lokali għal daqstant l-ewwel nixtieq nilqa' magħna kollegi ħbieb ġurnalista TVM Sport Joshua De Battista u l-ħabib tagħna partitarju ta' Slim Wonders Renato Vella, kif ukoll ħallejtu għall-aħħar mhux b'disprezz mal diversi raġunijiet, illum jala naħseb nistgħu ngħidu Joseph. Ejja mara lebel qalb kollha bil-qalb 28 sena għal daqstant awguri minn qalbi lil wieħed minna Joseph Magri illum bid-bissima iktar bis-soltu ġustament wara d-derbi mirbuħ il-biraħ filgħaxija. U wara r-roba tal-belt ukoll, Eżattament, kien hemm valletta ta' xin ukoll, volli nistgħu ngħidu festa doppja jew tripla. Però nispera li nixxilek tgawd il-ġurnata bl-aħjar mod possibbli, Joseph. Iva, grazzi ħafna Antonello. Ovvjament, grazzi daw kollha li għamlu dal-weekend speċjali. Ovvjament, grazzi li lek tal-fdaw l-aħħar sentejn, jew naħseb klieta issa il-qajtni f'dal programm. Tajjeb ħafna u wkoll l-opinjoni tiegħek bħal dejjem hija valuable ħafna ħansejħula hekk, speċjalment meta jkollna xi mistednin li jkollok bżonn nistaqsihom dik id-domanda naqra antipatika u skonda ma dik ħaġa nammira fik li ma tiddejjax issaqsi ċertu domandi meta jkollna ċertu klabs u jkollok bżonn tnigges ftit. Insomma, ejja ħanibdew. U l-lum tal-bedi ħan niggas naqra Renato l-lum. Il-lum ġew Renato nigżuh naqra. Issa, għadda ma t-dajnix nitraduċi s-sujġet. Jiġifieri, mela, ejja ħan nibdew nitkellmu naqra fuq il-26 ġurnata tal-kampjonat Johet Malta Premier. Qegħdin naraw dak ir-riżultati, Gżira United 1 Hibernians xejn, Hamru Spartans 3 Birkirkara xejn, Marsa Xlok 1 Naxxar Lions 1, Slim Wonders xejn, Florjana 1, Valletta 3 Tarxin Rainbows 1, Zabbar St. Patrick 5 Mosta 3. Dan ifisser illi attwalment għandna dina il-klassifika. Florjan 24, Hamrun Spartans 22, Marsa Xlok 18, Gżira United 17. Daw l-erba' timijiet huma ċerti minn post fil-kampjonat ta' l-ewwel sitta. Għandna mbagħad Valletta 16, Naxxar Lions 15, Slim Wonders 13, Birkirkara 12, dawn għadhom qed jiġġieldu għal l-aħħar żewġ postijiet li fadal fil-kampjonat tal-ewwel sitta u mbagħad l-erba' li diġà huma ċerti li se jilagħbu fil-kampjonat tal-aħħar sitta, Hibernians 11, Zabbar St. Patrick 9, Tarxin Rainbows 5, Mosta 1. Mela, Joseph, ħalli bħala mistiedni resident intukna għal priorità. Xlaqtek l-iżjed mill-konfronti li rajna fit-tmiem il-ġimgħa qabel ma nbattuħu round minn
Renato u Joshua. Ifibni kien hemm diversi konfronti, ovvjament naħseb komplina naraw il-kriżi li jinsabu fija t-tim tal-wiet ta' Birkirkara wara li ġew naħseb għal darbohra umiljati minn Hamlin Spartans 3-0. Ġifieri, onestament, naħseb sissa naħseb mhux qed il-waħħad nippunta subajja lejħat, però naħseb da season għal Birkirkara qisu mill-bidu beda jberraq. Valletta lura r-rebħ rebħa li kienet pjuttost bżonn juża wara illi erbu l-tarxin 3-1. Ħazzabbar naħseb kompla Gilbert Ġus kompla juri l-potenzjal tiegħu. Nemmen illi ġab ċertu grinta fit-tim Zabbari illi dal-aħħar jekk minn issejjer żball sista telfa waħda għadu tilef u xekk. U kienet telfu fit-trofi appuntu kontra Fit-trofi. Birkirkara. Fit-trofi kontra Birkirkara, eżatt, ġifier fil-lig għadu ma tilifxu dak naħseb erġa' qajjem entużjasmu fost iż-Zabbarin. Eżatt. Floriana li rebħu low derby kontra Slima jiena ħankun onesti ġifieri naħseb Pawlu Zammit ma kienx il-problema ta' Slima Wanderers ġifieri għax rajna r-riżultati baqgħu ma ġewx tantu hekk minn issejjer żball, Pawlu Zammit naħa fil-bidu ta' Jannar u xekk. Pawlu Zammit ir-reżenja fil-bidu Ir-reżenja fil-bidu ta' Jannar. wara Ġifieri- l-FA Trophy. Qed nitkellmu 10 logħbiet ilu. Bażikament jekk qed nagħmel kolkoli tiegħi tajbin, sissa kull ma kien hemm ġiex rebħiet 3,000 u 5 drojiet fil-kamp ta' Slima ġifieri ma jista' jkun illi forsi il-coach ġdid għadu ma sabx saqajh. Ma jistax lokku naxxar li ġew drom minkejja rajna wkoll il-qabża pożittiva li għamel Winston ġewwa naxxar. Ġifieri naħseb ħażabbar u naxxar jidher li naħseb il-bidlu tal-coaches affettwahom mod pożittiv ħafna u dan qed naraw mir-riżultati. Però nagħlaq dil-biċċa u ngħid naħseb darba minn issejjer żball fil-bidu ta' das-season ma nafx konna għadna bdejna l-2026 jew le. Kont kien hawn il-kapten tal-Mosta mistieden flimkien ma' Rodrik Zarafa. Fil-bidu kien il-bidu tal-istaġun probabbli. Iwekku, u niftakar kont immarkajt naqadwa l-futur ta' Mario Muscat. Naħseb wara dalijiet jirġi fil-Mosta li naħseb dis-sena qegħdin imdent li naxet joqorbu li x-xifer li jaqgħu. Nemmen illi l-futur ta' Mario Muscat qiegħed naħseb sejjer qiegħed naħseb wasal biex jintem dikler ta' Mario Muscat ma' minkomx ta' Mosta. Sewa wis, mela, Renato Joshua, l-ewwel kummenti tagħkom fuq dak li laqatkom l-iktar mill-lobit li rajna matul tmiem il-ġimgħa. Nitlobkom tixgħalu l-mikrofoni, Joshua u l-istess inti Renato, ovvjament. Naħseb. Ok, Joshua. Min suppost correct. Min se jibda, Renato? Bidejk, tista' tibda inti. Mela, alright. Le, bażikament jekk kan nitkellmu fuq il-konfronti, l qed insellem lek insellem anke lil dawk li qed isegwuna u grazzi tal-istedina wkoll għal dan il-programm. Le, bażikament naħseb l-iktar ħaġa li laqtitni bla dubju il-5 bitli ta' Zabbar fuq Mostax. Ngħidu kif inhi t-tim ta' Zabbar kien mistenni li jerbaħ għalkemm Mosta rridu jerbħu għaliex ovvjament Mosta bażikament iridu l-punti għalkemm issa ovvjament huma ċerti mill-bottom 6 u Mosta jistgħu jqogħdu attenti li ma jispiċċawx relegati li hu żgur Mosta mhux se jaqgħu żgur mill-ewwel li jiġu mal-aħħar tnejn minħabba li ma ġewx fl-aħħar tnejn fil-opening ground ħajkollhom relegation playoff, però li spikkat daqsxejn li laqtitni għaliex nafu kemm Gilbert Ġus ħadem fuq dan it-tim ta' Zabbar, ma jfissirx li mhux ħajkollok partiti li taqla numru ta' goals, però ma stenniex li Zabbar ħajqalgħu 3, jew skurjaw 5. Però minnaħa l-oħra tispikka kif għal tajjeb Joseph il-kriżi ta' Mosta, jiena kelli l-opportunità wkoll nara lil Mosta f'telfa kbira fid-derby ma nafx Lions 5-0 jirringrazzjaw biss il-Bambini jew ngħidu lil Madonna Santa Maria ovvjament illi ma qalawx iktar għaliex kienu letteralment ikkalpestati t-tim ta' Mosta minn naxxar. Naħseb kif qal tajjeb ukoll Joseph, naħseb wasal iż-żmien li għamlu ħafna xogħol tajjeb Joseph Greco, Mario Muscat, però naħseb wasal iż-żmien li jkun hemm naqra ċaqliqa fit-tim ta' Mosta, ma dak ovvjament mhux jien li niddeċidi u m'iniex jien l-iktar persuna mhux kompitu tiegħi m'iniex l-iktar wieħed li l-inqala biex niddeċidi, però naħseb fl-opinjoni tiegħi naħseb bżonn ċaqliqa.
Li ma naqbilx naqra ma' Joseph il-fatt li qal li Ħamrun ġew umiljaw il-Birkirkara. Nemmen li r-riżultat huwa ġustissimu, Ħamrun illi bażikament kien ħaqhom ir-rebħa, però nazzarda ngħid sa 2-2 Ħamrun u Birkirkara kienu għandu nżommu tajjeb. Imma l-avversarji Ħamrun li xorta dik il-kwalità tidher iktar, però ovvjament imbagħad mat-tieni gowl il-tim ta' Ħamrun Spartans ħal partita fideh, però naħseb li umiljaw iktar naqbel miegħek Joseph Kikuet naħseb kienu umiljati bad bir-riżultat fil-logħba meta kienu tilfu 6-1 Birkirkara ma' Ħamrun, però nazzarda ngħid Ħamrun Birkirkara din is-sena għalaw 11 gowl kontra Ħamrun Spartans, skurjaw wieħed biss hemmhekk dawk il-konfronti kienet umiljazzjoni. X'ħaġa żgħira biex nagħti naqra lil Renato wkoll, id-dorta wieħed bejn ma rsax nkun għax-xahar, kelli l-opportunità li nkun hemmhekk ħadimt il-partita wkoll għall-istazzjon TVM. Partita mill-isbaħ fejn għax-xahar fl-ewwel taqsima kienu aħjar u ma rsax lok verament reazzjoni qawwija nazzarda ngħid għal dak li rajna fit-tieni taqsima ma rsax lok kellhom jelħu l-konfront però nax-xahar għamlu wirju oħra denja. Rebħa ta' Valletta kontra Tarxin, rebħa li nazzarda ngħid kienet mistennija Tarxin li xorta urew xi ftit tat-titjib dawn l-aħħar partiti u partita li ma semmejt żewġ partiti Gżira u Hibernians, rebħa ta' Gżira, gol ta' Clayton Fajilla, Lex jikkastiga l-Hibernians fil-bottom 6 bażikament u Slima u Floriana d-darbi fejn Floriana b'gowl ta' plejer verament interessanti Varela jikkastiga lil Slima għalkemm Slima għadhom biċ-ċans għall-bottom 6 ovvjament għadhom biċ-ċans li jsalvaw mill-bottom 6 għat-top 6 Floriana diġà għamluha fit-top 6. Renato, l-ewwel kummenti tiegħek. Fimni, li tiġi umiljat li titlef tlitta b'xejja, nsammu l-Birkirkara, ma naqbix ma Joseph u kważi ma Joseph, jissa jena mis-supporter ta' Birkirkara, ma meta tara illi wara 7 minuti biss ġilgow ta' Ħamrun, hemmhekk kif iskellek il-pjanijiet kollha. U nafu s-saħħa li għandhom il-Ħamrun. Allura ma nemmix ġew umiljati għax rajna biċċiet flimkien jiena u inti ma darux li Birkirkara anzi pjuttost naħseb irranġaw mill-prestazzjonijiet ta' qabel allura ma nemmix li kienet umiljazzjoni li tilfu b'xejn. Il-Ħamrun kienu aħjar minnhom, forsi xi naqra aħjar minnhom, ġewhom iċ-ċansijiet u ħadwhom. Dik waħda li maqbilx ma Joseph. Tal-St. Patrick's ukoll kelli xorti li nara l-logħba. Most ħarġu mal-ewwel skurjaw. Zabbar mal-ewwel saret dik ir-reazzjoni u ġabu drom, reġgħu skurjaw il-Mosta ġifieri kważi fi 15 minuta konna 2-1 favur il-Mosta. Għabba ma deret li l-esperienza ta' ħaż-Zabbar u anka ovvjament ħanejdu l-Gilbert Ġus, ma Gilbert Ġus fuq il-bank jkun. Ġifieri jiena dejjem nemmen bħalma dejjem qed il-coach għandu 25% fir-rebħa tat-tim. Juża t-tattika, imma t-tattika il-plejers jridu jużawha. Ħaż-Zabbar għarfu li jattakkaw all out, il-Mosta jider li għandhom ħafna tfal, għedin jippruvaw ħafna tfal, meta nafu li l-Mosta qabel kien iġibu barranin tajbin, din is-sena ma rnexxilhomx li jaqdu dik l-iskwadra barranija biex tkun hemmhekk inform. Ma nemminx imma laqqas li l-Mosta kienu daqshekk medjokri u għal-lavori għandhom punt wieħed veru, għandhom punt wieħed, imma naħseb dak il-punt wieħed, naħseb kien jisraqilhom iżjed punti, avolja għandhom punt wieħed. Ma nemminx li Mario Muscat u Joseph Grek għandhom jiċċaħilqu, naħseb anka jekk jaqgħu fit-challenge li naħseb jibqgħu hemmhekk għax jafu l-xulxin u naħseb anka t-tfal tal-Mosta jekk jibqgħu jilagħbu bl-istess tfal naħseb ikunu tajbin. Simma Floriana, it-tim tiegħi sfortunatament tlifna wieħed b'xejn. Provajna imqan nieħdu punt minn din il-logħba. Kienet bravura tal-Floriana li għamlu attak tajjeb, ġil ballu tajjeb u l-lob jaħmu fuq il-goalkeeper u fl-aħħar mill-aħħar il-logħba tidrabaħ
kull min jiskurja l-gow. Parra prestazzjoni ma naħsibx kienet tajba tas-sima laqqas, speċjalment f'nofs il-ground. Waqt li Florjana għalqu tajjeb u kellhom il-biża' ukoll li spiċċaw drop. Għal-jom ma kienx tajjeb, ma kien jiswa xejn anzi kienet tkun disfatta kieku ma rebħux minħabba klassifika kif qegħdin tal-Ħamrun. Gżira u Hibs, Gżira kienu fortunati li fl-aħħar sabu dak il-gow, imma il-bqija naħseb Hibs ukoll kien ħaqhom aħjar minn hekk. Imma il-klassifika turi li l-Gżira din fuq u l-Hibs waqgħu mal-bottom 6. Naxxar naħseb l-iktar tim li naħseb mar tajjeb. Mar tajjeb fis-sens li fl-40 minuta kien se żbaljat kellhom plejer imkeċċi. Allura kellhom jilagħbu half time u 5 minuti jew 7 minuti tal-ewwel taqsima ukoll Braġel inqas. Żemmew kemm setgħu Marsa Stok min-naħa tagħhom imbagħad kienet naqra traskuraġni ukoll għax setgħu marru jiġi fil-vantaġġ kellhom penalty mill-uħ tajjeb mill-goalkeeper. Minn Mattias Dabono. Mattias Dabono laqa il-ballun u ħabat mallas tispiċċa corner, jiġifieri kieku skurjaw dak il-gowl naħseb illi Marsa Stok kien jirbħu l-logħba. Fl-istess ħin fl-aħħar mumenti tal-partita wkoll Naxxar kellhom attakk ukoll li setgħu ukoll rebħu wkoll. Jiġifieri naħseb il-belt mustaqgħod nsemmihom u ovvjament ma ħattarxin ħadhom mal-ewwel kienu bil-possess tal-ballun. Il-logħba rajta kollha ġifieri kont qed xogħol hemmhekk ukoll. Kif ħadhom skurjaw il-gow tħattarxin ma frewx ebda reżistenza, ma kien hemm ebda dubju li l-belt ħajjirbħu ġifieri naħseb kienet ovvja anke on paper u ma kienu l-aħjar. Mela nsellmu lil Kurt Zarb li qed jgħidilna nsellmilkom Antonello proset bħal dejjem programm tal-ġenu nsellem ukoll lil Joshua wieħed mill-aqwa ġurnalisti sportivi illi u qed isaqsina meta se nerġgħu nistiednu lil Alfred Attard li ftit tal-ġimgħa ilu laħaq ukoll coach ta' Randy is-Sadika fuq hekk ovvjament naraw naqra iżjed Antonello. il-qudiem. Mela, l-ewwel net qabel inkomplu nixtieq infakkar dwar dawk it-traċċ mhux ħanejdlhom traċċedi dwar l-aħbar il-ħżiena li kellna marbutin mal-futbol f'dawn l-aħħar jiem. L-ewwel net għadhom kif kulħadd jaf ħallina persuna illi kien jilgħab ma' Dingley Swallows illi sfortunatament ftit il-bieraħ mill-pupa tiegħu wkoll. Nsejt x'ismu l-plejer, onestament bħalissa nsejt x'ismu l-plejer. Naf li minn Birker Kara żgur imma moħħi. Iwa, ma kien ismu ma nistax niftakar mit missieru għandu kun issa kollu. Ekku, l-ewwel net nibgħat il-kondoljanzi kollha lill-familja u barra minn hekk nittama' fuq dak illi ġara il-ħadd li għadda fil-logħba f'Gura u Luxol rigward il-Captain Dylan Caruana. L-aħħar li smajt l-aħbarijiet ma kinux pożittivi, nittama' ovvjament illi jerġa' lura għal saħħtu wara l-inċident li kellna u ovvjament ta' min wieħed ifakkar l-erwej jismu ta' Sava Radic fil-partita Ħamrun kontra Belt. Daniel Kuxkier qed jgħidilna Brady Buġejja. Daniel Kuxkier jekk u iva nibgħatu l-kondoljanzi l-eżis familjari tagħhom. Però Antonello qabel ma nkomplu fuq da s-soġġett għax ovvjament biex ma niddevjax, nixtieq ngħaddi kumment dwar dik l-istatement illi joġbu jagħmel is-Sur Marcel Bonnici. Nippreferi jekk inħalluha sempliċi raġuni li m'għandniex persuna minn Ħamrun Spartans se tkun tista' tirribattik. Allura naħseb li jkun ġust illi nħalluha darba oħra meta forsi jkun rappreżentant ta' Ħamrun Spartans u nkunu nistgħu nagħmlu konfront bejn iż-żewġ partijiet. Fil-fema tiegħi nkunu aktar ġusti jekk nagħmlu hekk. Messaġġ oħra daħlilna minn Brady Buġejja qed jgħidilna
Kudos to the administration of Nashar Lions FC illi qed jagħmlu biċċa xogħol impeccabbli u ser nitkellmu fuqhom minn hawn ftit ieħor, però xtaqt li niddiskutu ftit. L-tim ta' Hibernians mill-ġdid fil-kampjonat tal-aħħar 6 għat-tielet darba konsekuttiva u domanda l-Joshua wara Renato iktar li forsi bħali nkunu ta' spiss il-ground u naraw naqra iktar lobijiet. X'taħsbu li hemm nies fil-kamp ta' raħal ġdid bħalissa? Renato, ħanibda bik. Xem nies, naħseb jien m'hemm xejn nies, jiena ddiżappuntat bħalma tkellimna li neħew il-coach wara rabba tat-tazza. Coach ġdid, ġdid fis-sens li għadu ġdid veru, għax dejjem kien assistant to player, da. Xem ħażin, fimni, il-tim qed jipprova, il-tim tal-logħba l kulħadd. Ma kien hemm ħadd li waqqgħu għaċċajt jew dan u meta labu l-Hibernians meta rajthom jiena laqqas darba rajthom dejjem kienu sodi, anke ċertu players forsi neqsin bħal De Gabriele li huwa fundamentali għalihom. Imma ma nemmix li kellhom ikeċċu il-coach hekk ħabta u sabta. U naħseb dak u naħseb fattur ukoll importanti. Vera li ġiet l-eliminazzjoni fit-trofi, però naħseb naqbel miegħek li tkeċċija ġiet naqra kmieni jiena. Fimni, ma ninsewx li Hibs kienu għadhom kemm jidħlu Super Cup. jekk naraw il-klassifika, bej it-tielet post kważi, m'għandix il-klassifika qudimi, bej it-tielet Se post. noħroġa wkoll għall-grafika, Marsax Lok 18, Gżira 17, Valletta 16, Naxxar 15, Slima 13, Birkirkara 12, Hibs 11. Jivri, distanza bejn Naxxar u l-Hibs 4 punti kull mem. Jivri, memx qabża tgħid tisma' il-Hibernians jew bottom 6 u għandhom 3 punti. Imma kont ngħidlek iva hemm kriżi, ma it-timijiet min Jannar l hekk irranġaw, kollha rranġaw. Issa jekk kif funzjonaw xi le, konna qed naraw it-tim tan-Naxxar. Naxxar, spiċċa mal-aħħar tnejn. Ara llum fejn qiegħed. Naxxar. Joshua. Li kont se ngħid, bażikament vera x'punti hemm ftit vera, imma fil-verità tkunx minn taħt punt, tkunx minn taħt 4 punti, tkunx minn taħt jibqa' l-fatt li Hibernians qegħdin fil-bottom 6 u jibqa' l-fatt ukoll illi it-tim ta' Hibernians għall-investiment li għamlu stennew illi għal darba jekk Minister żball li korreġini forsi Antonello, Hibernians qatt m'għamluha mat-top 6 jekk għamluha is-sena l-oħra fil-kampjonat tal-ftuħ. Darba. Imma l-bqija. Daqshekk. Le. U daqshekk. Eżatt. Jiena naħseb ukoll ta' Branko Nisevic kienet tkeċċi naqra kmieni, sa frattant waslet ta' tkeċċi ovvjament il-fatt li l-unika triq ta' Hibernians għall-Ewropa hija bażikament kienet it-trofi, il-fatt li ġew eliminati mit-trofi, Hibernians żgur din is-sena mhux ħajkwalifikaw għall-Ewropa. Imma ġara issa b'Andrea Ġus li xorta huwa coach ovvjament li jaf lil Hibernians inside out, nistgħet anke fin-nursery wkoll jaf it-tfal tal-ħibs, jibqa' l-fatt li issa milli ġabu lil Andrea Ġus it-tim ta' Hibernians kważi ma jistgħu jsolvu kważi xejn. Għaliex trofi issuma eliminati minna, però fil-verità naħseb ukoll Antonello mbagħad ukoll jitkellem Joseph, daqqa ta' ħarta kbira l-Hibernians tibqa' Lucas Vilella. Jiena naħseb dak kienet daqqa ta' ħarta kbira li titlef plejer bħal dak u biex taxxa plejer bħal Mulin u mbagħad jagħmel ħaġa bħal dik meta jiskurja gol importanti kontra l-Belt jinsa illi qatt jista' jagħmel żball vera ma jinsa li għandu karta sa frenza flok jitkeċċa biex bażikament forsi l-unika naqra replacement li jista' ipatti għannu qasta Vilella da huwa da Mulin. Issa anke Mulin qed ikun daqqa injury, ġifieri u tkeċċija, imma Lucas Vilella naħseb inqas ħafna. Joseph, fidejk, Joseph. Le, kompli, Joshua, kompli.
Mela sek dik li rrid ngħid fidejk ġew. Le, jena onestament, l-semmija ġaxba ħan semmija kif qal, jena il-Mulin rajtu kontra l-belt, għax jena l insegwu l-lob tal-belt, u onestament huwa plejer tajjeb, fast, ġifri tista' ċet li huwa ħażin, pero l-karattru l għandu, bid-dispeċini anka ħillin kollu moħħu jisu biex jinżel biex jiġġielet, xim minnhom qabad l-Steve Boch minn rasu kien. Infatti Ġifieri- fakkartuni fl-episodji li kellna waqt ħajben jisma' jistax lok. Ejju. Ifimni plejer hekk kumbat joħloq l anka pressure fid-dressing room u għax. Eżatt. U jien għandi mistoqsija għal sieħ Renato. Mela, qabel ma staqsiju kemm nwieġeb il-Daniel Borda fuq id-derba ħan nitkellmu fit-tieni parti fuq Formula 1 diversi kontenuti għaddejjin issa li bdejna il-kampjonat inħeġġek biex issegwi l-paġna tagħna għal iktar kontenuti l-programm li jmiss ta' Formula Predictor se joħroġ nhar l-erba' li ġej fis-7 Joseph. Renato, minn dot naħħa Pawlu Zammit, ħoss li għamiltu avvans bħala sliema jew le? Għanna ġan repeti. Il-Pawlu Zammit ma neħħajniex. U għanna Ma dak sa fej. Vera. Ir-reżenja vera. Zammit ir-reżenja. Vera, naqbel. Ir-reżenja, vera, imma vera, ir-reżenja minn vera. derbija għax Jim GL. Le, ma ġiex imġiel. Le, ir-reżenju. Le. Paul Zammit huwa persuna li fil-bidu ta' season ikollu target. U target għattim ta' sima, palma għandhom il-belt, palma għandhom Bekkikara, kien illi dis-sena nitlu fl-Europa. At all cost. U jekk u possibli jew rep tal-kampjonat, jew rep ta' trofi. Dak, issa toqgħod li tara kbir. Imma fil-bidu ta' season, dak kien il-proġett. Mela, meta Paul Zammit beda għaddej il-lig, telef fil-Jubilee Cup, telef fil-trofi, fil-lig beda sejħ ħażin, u id-deċida fl-imkien mal-komitat u għallhom isma' jien naħseb aħjar u warrab sibu coach ieħor li forsi jkun kapaċi fit-tieni round iġel it-tim imur għall-aħjar. Renato, ma nafx nistax nżid xi ħaġa ma laqgħet tajt inti. Ġi. Niftakru li fil-press conference, ma nafx mhux fil-press conference, però niftakar il-President tagħkom Keith Perry li kien qal li dan huwa l-aqwa tim il-Sliema din is-sena fis-sens kien qed jagħmel ħafna li dan it-tim vera ħajwassal għal unuri Sliema. Forsi possibilment anke jisfidaw iktar għall-kampjonat. Ġifieri naħseb il-fatt li l-kampjonat ġie kif ġie kien anke diżappunt kemm għall-klan ta' Sliema Wanderers u anke għall Paul Zammit li ma laħaqtaw it-tragwardi li hu immarka lihom għaliex jiena nemmen li Sliema Wanderers kien wieħed minn dawk it-timijiet li bażikament fis-sajf bena skwadra verament b'saħħitha. Ġifieri anke ċerti ismijiet, ċerta barranin. Ġifieri naħseb jiena għalkemm ovvjament jiġu ħafna affarijiet tul il-kampjonat, però naħseb jien dak kien id-diżappunt ovvjament kif ngħidu dejjem mhux l-ismijiet biss, mhux l-ismijiet li jagħmlu eventwalment li jrebħu klunuri, l-ismijiet jrebħu klunuri. Imma fil-verità mbagħad il-pitch jitkellem l-ismijiet li għandhom jilagħbu kif għandhom jilagħbu u jrebħu klunuri. Però naħseb dik kienet daqqa ta' ħarta li l-istess klan ta' Sliema ngħidu dejjem mhux l-ismijiet biss għall-kampjonat. Ma ninsewx li il-ħamrun ikkompetu fil-conference. Le, bla dubju. Il-Furjana kienu sorpriża għax neħħaw ħafna players u nexxilhom iġibu ħafna players tajbin barranin ukoll. Jiġifieri. U coach ta' kwalità wkoll, Bħala timijiet, naħseb bħala timijiet, kollha kienu close ta' l-aħħar mill-aħħar. Jiġifieri inti aħna konna ngħidu qabel on paper jekk ħajlabu l-belt kontra ħażabbar, il-belt ħajkaxkruhom. Jekk ħanilabu Sliema kontra l-Mosta, ħajkaxkruhom. Illum kulħadd tal-logħba li kulħadd. Nejda nirrepeti, il-klassifika hija qasira, għada ma nalqitx. Żgur. Ħanet forsi. Kif fadal letteralment 6 minuti biex nagħlqu dil-parti tal-programm.
ejja ħan iddiskutu ftit id-90 minuta illi għanna qabel il-verdetti finali, il-fixtures deċiżivi se jitlabu nhar is-Sibt kif ġej. Fis-Satej fiċ-Ċentinarju Florjana kontra Birkirkara, is-Sibt fis-Satej fl-Istedju Nazzjonali Marsa Xlok Valletta, is-Sibt fis-Satej fit-Tony Bezzina Stadium Naxxar Lions Hibernians u is-Sibt fis-Satej fil-Victor Tedesco Stadium Gżira United kontra Slima Wanderers. Mela, Valletta illi attwalment għandhom 16 punt kontra Marsa Xlok li jinsabu bit-tielet b'18. Issa, ta' min isemmu wkoll ħaġa illi jekk noddu biss il-punti illi għandhom dawn iż-żewġ timijiet fil-fażi tal-kampjonat qabel ma jinqasmu, Valletta għandhom 38 u Marsa Xlok għandhom 36, għaldiri l-inċentiva l-Valletta li jirbħu Edem Joseph. Anki għax jifkas li Florjana u Ħamrun jagħmluha għal finali, il-finalissima bejniethom dak it-tielet posti fis-Ser Ewropa. Ekku, bażikament tajjeb illi ngħidu illi minkejja li t-target tal-belt kien li jikseb dal-post l-Ewropa u naħseb li bil u nemmen illi kapaċi jwettquh, ġifieri. U ovvjament però ma rridux ninsew ukoll li jekk alla ħares qatt ma jiġix riżultat kontra Marsa Xlok infakru li billi Valletta għadhom ukoll fl-FA Trophy li ħajlabu f'semifinal f'Sebtilet kontra Birkirkara, ġifieri naħseb hemm ġiex toroq biex Valletta jilħqu it-tragward tagħhom biex isifru. Imma Joseph, inti taħseb li l-belt ħajġu mal-ewwel sitta, mat-top 6? Iva. Ija, mela. Konvinti ġifieri? Konvent ma tista' tkun qatta għandi fiduċja kbira. Għandi fiduċja kbira. Valletta u l-iktar tim li għandu ċans, seħa ngħidu hekk. Eżatt, diki. Ħan inti bottaw. Le, mela, le, għandek raġun. Le, ma. Is-Slima għandhom ċans ukoll, is-Slima għandhom ċans. Efimni nara, efimni nara. Il-bira kontat nara programmu u kien interessanti ħafna. Jekk Marsa Xlok tilbaħ il-belt u Slima tilbaħ l-Gżira u n-Naxxar tiġi dro jew titlef, jiġu 3 timijiet bl-istess punti. Tajjeb? Meta tara l-klassifika ġenerali, is-Slima jiġu top 6 u jilagħbu decider bejn il-belt u n-Naxxar. Din hija importanti ħafna. Din hija ħafna importanti. Jiena tfajkelek bħala ġajta, ma. Ejwa, le, fem li punt tajjeb ħafna punt. Imma il-verità hija wkoll li anke Naxxar, jekk Naxxar jispiċċaw dro u Slima jirbħu, tgħidli għattara kbir Slima, jirbħu u Naxxar jitilfu. Hemmhekk qegħdin biex jitilfu Naxxar ukoll. Renato, inti f'dak ħajjiġu konfront Naxxar Slima ma ħajspiċċa mal-ewwel sitta. Ekku, u inti Renato għaddejt punt tajjeb ħafna fil-bidu u għedtek inti qed nikkwota lilek qed. Illum kilabu għall-argument Slima kontra fil-fla, għall-argument eżempju, u koll ma tistax tgħid minn ħajirbaħ, ġifieri inti naqbel perfettament miegħek li jista' jiġri kollox ma tista' tarmel ħadd. Il-ħadd ikun min ikunu. Ħanitfallek bot oħra, Valletta Marsa Xlok, Marsa Xlok qegħdin hemmhekk biex jiġu anke fit-tieni post. Iwa, mid-darba, ismani. Il-partiti li hemm tantuma akkanitu ħajkunu akkaniti dan il-weekend, dawk it-tlet lobby speċjalment li semma Antonello fil-bidu s-sibt. Tant ħajkunu akkaniti li kulħadd ħajkun qudiem it-television u jara ħajjiġri. Nittama Renato li jkunu l-ground ukoll. Punt tajjeb, le ismani, punt tajjeb li għal Joshua u onestament jiena nixtieq li nagħmlu diskussjoni fuq l-attendenzi, jiena ġifieri mmur il-ground spiss bħalkom, issa vera il-belt li ktar li niżlu nies il-belt u l-Ħamrun, però ejdu li kemm il-darba apparti jista' meta tiġi l-final. Kien hemm
Nofs ground mimli. Naħseb kollox għas ikun hemm 1000 ruħ. Kollox. Le, bej lobit, 300-400 kienna. Naħseb meta jilabu, meta kien hemm naħseb kun istejjeż barra nagħtu, naħseb meta labu Beltu Ħamrun f'nofs il-ġimgħa nemmen li kien hemm qrib id-900, naħseb. Ija, ma. Minni ma daqt nitkellmu fuq iktar ġustimijiet. Illi Eċċezzjoni. jgħidu n-nies. Mela, l-aħwa għaliex verament wasalna fl-aħħar. Joshua, 30 sekonda fuq Floriana Birkirkara, Renato 30 sekonda fuq Slima Gżira. Renato, ebdinti. Jena nemmen li fimni, jena it-tib tiegħu waslima, l-speranza edemmek, nemmen li għanna jekk veru irridu nispiċaw mal-ewwel sitta. Għanna nirpulhom l-Gżira, miex qed imbaqda l-Gżira li m'għandhomx tim tajjeb, all right, qegħdin paxxutu wkoll l-Gżira kif qegħdin, jiġifieri nemmen li suppost noħorġu all out tal-jum, issa jiena kieku coach jiena nilab hekk issa kun b'sitt attakkanti biex nipprova nirbaħ, right? Għax di do or die. Jiġifieri jaħan nispiċċa mal-ewwel sitta u nipprova mbagħad ma' top 6 nipprova niġi t-tielet jiena, nara kif nagħmel, jew inkella nispiċċa mal-bottom 6 u għalija mbagħad nkunu relax, għalija nemmen nkunu relax għax nkunu ġo comfort zone flimkien ma' timijiet l-oħra. Jista' jkunu biex il-karaw ħebs nkunu f'comfort zone li diffiċli biex immorru għal-Challenge League. Le, bażikament Floriana Birkirkara, ovvjament l-aħħar konfronti Floriana dejjem elbu l-Birkirkara bl-istess sport ta' tnejn xejn. Jekk Birkirkara toħroġ il-Birkirkara li rajna kontra Ħamrun Spartans, qabel ovvjament ma ġew mbagħad it-tieni u t-tielet gowl, nemmen li Birkirkara ikollha ċans li tagħmilha, però jiena qed nara diffiċli, ovvjament l-aspirazzjonijiet it-twemmin huma dejjem li tipprova tagħmilha, Birkirkara jippruvaw jagħmluha, però ngħidwa kif inhi wkoll jekk Birkirkara telep il-Floriana jiddependu wkoll mill-konfront bejn Axxar u Hibernians, fil-verità l-unika jekk ikkalkulaj tajjeb, l-unika tama ta' Birkirkara hi li jekk huma jelbu lil Floriana, Naxxar trid titlef ma' Hibernians u bada kollhom decider ma' Naxxar. Jekk ikkalkulaj tajjeb, jiġifieri jiena qed nara diffiċli għal Birkirkara. U anke tissibhom ma tirbaħx ukoll, x'inhiha? Tissibhom ma tirbaħx ukoll. Waħx ukoll, eżatt, ġifieri ngħidu kif inhi fil-opening ground ġrat illi eventualment Birkirkara ġieta tajba li tilfu ma' Ħamrun Spartans u dak ir-riżultat ta' Marsa Xlok u Hibernians għamlitha. Però naħseb din id-darba tkun iktar diffiċli u meta inti tiddependi fuq ħadd ieħor nara daqsxejn diffiċli Birkirkara tagħmilha forsi nagħti dak il-50-50 chance ħalli nkun anke pożittiv. Ovvjament tibqa' temmen, però bażikament naraw sa x'ħajġri, però nemmen li ftit diffiċli għal Birkirkara jagħmluhom ma' top 6. Mela, grazzi il-Renato, grazzi il-Joshua, grazzi il-Joseph għal dina l-ewwel parti tal-programm animata li kellna. Se morru waqfa qasira ta' riklami, jibqgħu magħna għaliex fit-tieni parti Roberto De Brincat se jkun qed imexxi d-diskussjoni fuq id-derbi ta' Milan bejn l-Inter u l-Milan. Għaldaqstant morru ta' tsaqafa bil-kwiet isimgħu il-pariri kummerċjali illi ituna l-sponsors tagħna illi nħeġġeġkom biex ukoll tużaw is-servizzi u l-prodotti li joffru għaliex indirettament tkun qegħdin tgħinu l-kamra tagħna u mbagħad fit-tieni parti niftħula fuq id-derbi. Ibqgħu magħna għax dalwaqt inkunu magħkom nerġgħu. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet għall-but ta' kulħadd?
Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ayabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Ayabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Nilqakom lura għat-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn f'din it-tieni parti tal-programm jiena ħanieħu l-irwol li immexxi d-diskussjoni li bħalma tistgħu timmaġinaw se tkun tirrifletti id-derbi ta' Milan bejn Milan u Inter li ntlab il-bieraħ filgħaxija. Qabel nintroduċi l-mistednin, nfakkarkom dan huwa programm live u min irid jista' jikkummenta dwar is-suġġett li se niddiskutu f'din it-tieni parti. Mela flimkien miegħi għandi l-editur l-Antonello li d-darba ħilbes il-kappell bħala supporter tal-Inter u għandna wkoll il-ħabib tagħna Daniel Buġejja li huwa supporter tal-Milan li ovvjament għandu tbissima tajba fuq fommu riżultat tal-bieraħ. Mela, biex nibdew id-diskussjoni, xtaqt nieħu il-kummenti tagħkom dwar id-derbi della Madonnina li ntlab il-bieraħ. U ħanadi l-kelma l-Antonello peress li ovvjament kienu qed jilagħbu barra minn darhom Inter. Mela, l-ewwel qed insellem lil Daniel u nirringrazzja lil Roberto li ħa dan ir-rwol, però fuq hekk imbagħad ħalli ngħid xi ħaġa meta nkunu qegħdin nagħlqu. Rigward id-derbi, ifhimni, jiena ma nistax nippretendi li nirbaħ id-derbi meta qed nikkwota l-istatistika kull ma naraw huwa shot on goal wieħed. Jiġifieri vera li kien hemm il-vantaġġ ta' 10 punti qabel ma bdiet il-logħba, imma jien nippretendi wirja ħafna aħjar li permezz tagħha toqtol il-logħba u possibilment, ma rridx idher arroganti, toqtol anke l-kampjonat. Però ma rajtx l-Inter tas-soltu Voldiri u
ifimni, bejn il-fatt li derbi dejjem derbi, bejn il-fatt li s-sitwazzjoni kif inhi, imma jiena ħansaqsi d-domanda u ħanerġa' nsaqsi aktar il qudiem. L-Inter għamlu biżżejjed biex jirbu derbi? Le. U naħseb illi nista' nieqaf hawnhekk jiena issa. Daniel. Mela, jiena naħseb ħanibda b'di. Il-plejer tal-logħba il-bieraħ kien Allegri. Allegri ra is-sitwazzjoni, jiena m'iniex fanatiku tal-Allegri ħanibdew hekk. Mhux issa minn dejjem. Imma Allegri ra s-sitwazzjoni tal-Inter il-bieraħ, ra anka l-attakkanti disponibbli li kellhom il-bieraħ, li mhumiex attakkanti żiena huma għandhom ċertu karatteristiċi partikolari. U fejn normalment il-Milan joħorġu jistennew u mbagħad jilagħbu l-logħba, il-bieraħ il-Milan ħarġu jattakkaw, ħarġu jippressaw, ġifieri jekk tara l-ewwel minuti kien hemm il-pressjoni bil-ballun imur Pulisic u mbagħad jasal Modric u x-xutta Modric wara żball fuq pressjoni fuq il-goaler. Ġifieri naħseb il-bieraħ jiena bħalma fil-passaġġ ġara meta Inzaghi kien jilgħab logħba tattika u Pioli meta xaqbad kaptu. Naħseb jiena Allegri lagħab logħba tattika partikolari u l-Inter ma qabdux kaptu pratikament. Jien naħseb dik kienet id-differenza kollha l-bieraħ. Għax nemmen li 11-11 mhux bħala skwadra sħiħa, 11-11 l-Inter huma naqa' żgħira aħjar, bħala skwadra sħiħa huma ħafna aħjar. Però il-bieraħ Allegri kien l-aqwa plejer tal-logħba. Naħseb Daniel wieġeb tiġa t-tieni domanda li kellna għal din id-diskussjoni, però biex ovvjament ma nirrepetux. Ħanneħu spunt milli qed inti Antonello. Inti saqsejt mistoqsija jekk Inter għamlux biżżejjed biex jirbu d-darbi. Jiena anke naqra l-kummenti li jtellaw fil-portals Taljani, l-Inter din is-sena apparti l-logħba kontroversjali kontra l-Juventus ma rebħux konfront dirett. Issa normalment l-istorja turina li l-kampjonat jintrebaħ jew jintilef skont kemm tim ovvjament jakkwista punti fil-konfronti diretti. Tajjeb, però naħseb dis-sena jekk ovvjament il-klassifika tibqa' kif inhi. Inter ikunu rebħu l-kampjonat għax kisbu l-punti kontra t-timijiet iż-żgħar u mhux kontra t-timijiet il-kbar. Issa npoġġilek mistoqsija li ovvjament ma kienx ippjanata. X'taħseb li huwa l-fattur li Inter qed ibagħtu daqshekk kontra timijiet tal-istess kalibru, dawk li nsejħulhom direct encounters? Le, fimni, jista' jkun illi anki hija domanda tajba li staqsejt. Forsi mat-timijiet iż-żgħar l-Inter ikollhom il-faċilità li jagħmlu iktar il-logħba huma, però meta mbagħad isibu t-timijiet il-kbar forsi għatem ħanejdek il-braċċino ta' logħbiet fil-passat fejn bħalma ġara fid-derbi is-sena l-oħra fallejnihom. Bħala tim l-Inter mhux xi tim ħażin, ħanejdlek. Imma jista' jkun li hija kwestjoni psikoloġika għalfejn mal-kbar l-Inter dejjem qed Kwistjoni ta' ta' wkoll. Naħseb hemm il-kwistjoni tal-età, hemm il-kwistjoni ta' li għax inti ħanajda mod simplifistiku, sempliċi ħafna. U mhux qed ngħidha bħala Milanista, qed ngħidha bħala bniedem osservatur tal-futbol. Baċerbi waħdu b'Mkhitaryan dawk it-tip ta' players, meta tiġi kontra tim żgħir bl-esperjenza biss il-kelma ġibek, imma biex tifhmuni, bl-esperjenza biss tirbaħ. Tant kemm għandhom esperjenza enormi daw il-players li b'dak l-esperjenza biss tirbaħ. Meta tiġi mat-timijiet kbar u inti ħataffaċċja lil Modric, lil-players li ġa għandhom l-esperjenza De Bruyne, nafu saħalli De Bruyne kien barra, hemm differenza kbira. U mbagħad trid dik xi ħaġa iktar. U l-Inter huwa tim li qed jixih, ejja nkunu onesti, ġifieri da s-sitwazzjoni tal-klabb kulħadd jaf x'inhi, ġifieri ġarat fil-passat. Oħra oħra jiena ma' di Voldieri.
il-plejers li suppost jagħmlu d-differenza fil-lobbit il-kbar ma tantx narawhom, mhux ħanqod insemmi Lautaro darba x'Lautaro kien nieqes. Se nsemmi plejer ieħor. Barella dis-sena ma rajniex. Mhuwiex il-Barella tas-soltu. Però Antonello, Issa, jienħa, per sekonda, Roberto, però laqal Daniel ukoll, imma dit tiġi minant min u ħankun skjat ħafna fuqha. Daħħal 638 miljun dħul mit-Champions League u minn affarijiet oħra li kellna. Imma sfortunatament, meta ġie transfer market, ma investix kif suppost, għax l-importanti għas-Sinjuri Oak Tree li l-bilanċ jibqa' fuq il-plus. Imma le minuta waħda, ma l-problema hija mhux il-bilanċ korrenti, il-problema hija d-dejn li hemm jew li kien hemm jew il-flus li jridu jinġabru x'issa persaħdu Home Oak Tree tal-passat. Il-strateġija tal-Inter l-aħħar snin kienet ħansemmilek sempliċement inbih l-Onana 80 miljun jew kien inbih insomma x'ma niftakarx bl-amment u nġib il-sommer biex jiena lill-FIFA lill-UEFA qed nurija li qed nagħmel is-surplus. Imbagħad hemm limitu. Ġifieri dan l-Inter dis-sena bil-fjask taċ-Champions League il-league orajt ħajtieħed imma iċ-Champions League ta' jidaħħal introjtu. Hemm possibilità kbira li fis-sajf jerġgħu bijaw plejer li huwa ta' ċertu livell u jiġi plejer li mhux ħażin imma huwa ta' ċertu età. Ġifieri dan semmejt il-Lautaro, jista' jinbih Lautaro ta' 80 sena u jiġi naf Abu Majenga l-mod tal-kelma qed insemmi bla doċ li jkun plejer validu imma m'għandekx it-tul fit-tul, il-pjanar fit-tul, u ma jistax isir. Imħabba sitwazzjoni tal-klabb. Ġifieri dan l-Inter kienu qed jifrankaw li bilaw il-punti lejn l-aħħar snin għax kienu qed jilagħbu biċ-ċifri, ngħidu hekk, qed jilagħbu biċ-ċifri. Aħna sa Ġunju għamilna qlieħ ta' 60 miljun. Jew mbagħad nerġgħu nofqu. Fimtax inti il-UEFA toħodlok b'Ġunju tajt isma' inti għandek balla dejn mela f'Ġunju tagħmel qlieħ biex tibda taqta' d-dejn. Fimt isek qed tħallas il-lom tal-post fix-xahar u tmur mbagħad inti tonfoqhom f'affarijiet oħra li fost li taqla jew whatsoever. U l-Inter qed jiġu f'dak is-sitwazzjoni ma tfadal plejers ħafna xi kemm ħassib għal Turam. Però Daniel u Antonello. Turam ieħor li naqqas is-sena. Ħanilbes il-kappell ta' coach issa. Jiena naħseb li problema li għandhom l-Inter immexxija mill-coach attwali hija li m'għandux plan B. Inti semmejt pereżempju li ċertu plejers ma jagħmlux differenza f'lobbiet kruċjali. U l-bieraħ kellu li kienet mistoqsija li kont se nsaqsik kien hemm Turam u Lautaro naqsin fl-attakk. Xorta waħda minkejja li forsi Boni mhux daqshekk effettiv, xorta jibqa' jilgħab bl-istess sistema. U di rajni anke ma' timijiet bħal Napoli, bħal Juventus, bħal timijiet oħra. Xorta waħda jibqa' jilgħab li m'għandux plan B jara Allegri u naqbel ma' Daniel Allegri għalkemm jiena l-lob tiegħu ma jogħġobnix, però kapaċi jadatta it-tattika tiegħu skont fejn irid jieħu l-logħba. U dik tagħmel differenza kbira bħala coach. Naħseb kif għadu ħafna limitat f'dil ħaġa. Kifu beda l-istaġun bi 13 il-logħba biss fis-serje. Taffetwa ma taffetwax ta' 13 il-logħba. Guardiola mhux mixxej beda, Allegri meta ġib mal-Milan mhux mixxej kien beda, ma Cagliari xi ħaġa kienet. Iktar tkun kultant fin-natura tiegħek, fim ċinajt jiena il-coach issa jista' jadatta jista' ma jadattax. Jiena 100% ma Robertaw il-logħba tal-Allegri ma toġobni xejn, però effettiva. Ikun hemm lok li da jgħidlek isma' ara tattakka għax noħroġ għalik. Il-bieraħ irrealizza li Bonni u il-fenomenu Esposito. Kalmaw naqra bl-aġġettivi, plejer tajb ma.
Ma l-interisti jekk jgħidu fenomenu. Li ma naqbilx Allora biex ma magħhom. weġġawhomx wara t-telfa tal-bieraħ biex ma weġġawhomx ħanaqbel magħhom. Induna daw jekk mhux jaslhom il-blalen, ma jagħmlu xejn għax b'rispett kollu l-karatteristiċi tagħhom huma hekk. U hekk ġara l-bieraħ. Hekk ġara l-bieraħ. Ġifieri dik id-differenza li kif qed jgħid 100% Robert li għandek inti għandek coach bħalma kien jiġri Pioli u Inzaghi biex niftehmu biex nowru. Pereżempju Pioli kien ibagħti dejjem meta nsibu coach tattiku ħafna ma' Gasperini, ma' Inzaghi, ma' daw it-tip ta' coaches. Jiena biex nkomplu d-diskussjoni, jien pereżempju l-bieraħ kieku kont flok kifu, kont nilab punta waħda u nilab trekwartista tipo frattesi 3-5-1-1, eżatt. li varjalek, fimt m'għandekx point of reference, free roll u iktar kien jagħmel ħsara milli bil-forsi tilab sistema statika ta' 3-5-2. Però 99% il-bieraħ kieku ħaseb li Allegri ħajoħroġ jiddefendi bħalma jibda s-soltu. All right, granted. Inti mbagħad hemmhekk huwa l-kapaċità tal-coach li inti anke Allegri kien ċert li l-Inter ħajjoħorġu ġiex attakkanti ta' ċertu statura fiżika, mhux ta' moviment, allura hemmhekk naħsdu u nilablu plejer li huwa fast ta' moviment ħalli jkollu jbiddel il-pjanu mhux inbidlu jien. Se tajdaw għal 43 ukoll kieku l-bieraħ kien hemm ħafna options. Le, inti il-bieraħ inti kellek is-sansa l-estupinjan skurja. Il-bieraħ il-sip-post, the weak link tal-Milan kien Estupinjan. Li mhuwiex il-left back defensiv palmu Bartesaghi biex tifhimni. Ġifieri da kieku ħareġ iktar mal-linja il-bieraħ seta' faċilment iħarbtu. Imma kif qed tgħid inti ħażwimel. Jiena naħseb li issa mhux naqqas il-mertu ta' kivu ta' ġifieri għax naħseb li jagħmel affarijiet tajbin ħafna matul dan l-istaġun. Però naħseb għadu limitat fil-mod kif jippjana l-logħba. U inti ma jfissirx li għax tilab kontra jinnaf kontra l-Lecce jew kontra l-Pisa jew kontra l-Cremonese u tilab tajjeb dis-sistema jfisser li din ħatkun tajba ma' kull tim. Issa mbagħad min-naħa l-oħra jkun hemm min jargumenta li jgħidlek isma' jiena ma rridx tim Kalamejonte, ma rridx noqgħod nadatta t-tim tiegħi skont l-opponent, imma l-opponent jadatta skont kif nilab jien. Dik hija wkoll ego tal-coaches. Però biex inkomplu d-diskussjoni u diġà dħalna biċċa fiha, di ovvjament ħansaqsija l-Antonello perek tikkummenta dan inti fil-free. Kemm taħseb li Inter ħassew in-nuqqas tal-Lautaro u Thuram? Ifhem, ironikament Lautaro nħass. Thuram għana s-suna għasna f'nejdlek Iva jowlex, dis-sena Thuram ma rendix daqs kem xtaqna minn kajja kollox. Thuram huwa plejer illi mhux l-ewwel darba sab il-gol fid-derby. Jiena probabbli li kieku kelli l-żewġ attakkanti available li kont flok il-coach kont nibda b'Lautaro u Pio Esposito sempliċi raġuni kif qed ngħidu li Thuram ma nafx dis-sena mhux qiegħed below standard u Bonni iktar jkun useful f'dat tip ta' logħob jekk jidħol l-aħħar 20 minuta. Għalli biex huwa ġibha d-domanda tiegħek, fl-aħħar naħseb li iva. Dawn kienu żewġ nuqqasijiet illi fin-nuqqasijiet tagħhom f'dat tip ta' logħob inħassew fl-aħħar mill-aħħar u plejer oħra inħass u li għandna ma semmejniex huwa Çalhanoğlu illi milli jidher għandu riżentimento u laqqas nhar il-ħadd ma ħajlab. Jien naħseb aktar jinħass Çalhanoğlu milli Lautaro. Kont se ngħidha infatti. Il-ħaġa hija kieku x'fatta id-domandi Kien qatt ma ltaqgħu. Eżatti, ġifieri jekk ukoll labu Lautaro u Thuram, mela Lautaro ngħidu dejjem fil-lob il-kbar ifallihom. Min naf kif kien jilgħab Allegri. Ġifieri il-Milan kellhom il-Bartesaghi, Pulisic ċadu Marco Prax, ġifieri toqgħod serek hija
Fimni, Inta kienet l-aħħar tkollok saba timijiet up to standard u mbagħad. l-aħħar saba lobiet Lautaro kemm falla minn derbis wieħed. Da, ġifieri is-sitta ta' qabel hemm kien kemm ilhom l-Inter ma jiskurjaw kontra l-Milan x'issa tlift. Tlet lobiet. Tlet lobiet, ġifieri hemm kien Lautaro, ġifieri tqgħod sejrek l-aħħar saba lobiet lab. Ilhom saba lobiet l-Inter ma jilqu lill-Milan. Tlieta minnhom ma jiskurjawx. Ġifieri da il-bieraħ il-Milanisti jien għamilt weekend sħiħ. U daħal ngħidu bit-bissima nintaqa' man-nies kull imkien u jgħidu lill-Milan id-derbi u jiena biex niċċajta ngħidilhom nirbħuh skaramanzija jiskur Estupinjan. Għax Estupinjan huwa l-iktar bniedem, l-iktar plejer li jiġi kritikat mill-merkato tal-Milan. Ġifieri dak ma kienx hemm Estupinjan. Bertesaghi kien ikun dak il-post hemmhekk. Ġifieri toqgħod sejrek kieku skurja l-bieraħ Esposito għal-mod tal-kelma. Lautaro allura mbagħad aħjar kien hemm Lautaro x'ma kienx jiskurja. Ġifieri il-plejers jinħassu dejjem. Ċanaloglu jinħass. Jiena ma nisqab meta Ċanaloglu telef il-ballon f'nofs il-gram u ġab il-Diaz minn se żball mhux il-season tal-lig xi lobit wara. Ġab il-Diaz waħdu pass ħażin ta' Ċanaloglu. Ġifieri da who knows l-affarijiet. ħatmu perfett. Però ħansaqsi mistoqsija lilek Daniel, ma kienx parti però semmejna l-Lautaro kemm ma jrendix f'lobiet diretti. Ħansaqsi stess mistoqsija ma fuq Leao. Kemm dal-plejer irrendi f'konfronti li huma determinanti? Jiena Leao rajtu jiskur darbtejn fid-derbi ta' Tritu. Ġifieri għasna f'xinajlek. Mhux għad-derbi bissa, anke lobiet ma' timijiet oħra li huma direct rivals. Jien naħseb il-problema ta' Leao, speċjalment tal-istaġun, daw in-nies kellu l-injury għaddej bil-pupalġija. It-tieni nies il-logħba tal-Allegri il-bieraħ qed nara pressing. U di hija xi ħaġa komika. Bidew ifaħru l-Leao kemm qed jgħin fid-difiża. Meta storikament kulħadd jgħajjer l-Leao għax ma jgħinx fid-difiża. Ġifieri l-logħba tal-Allegri ma tgħinux laqqas. Naħseb imbagħad in ġenerali fil-karriera tiegħu Leao kellu ħafna ups and downs. Nemmen li l-potenzjal tiegħu jien nikkompara ħafna ma' Dybala. Dejjem ħajamil qabża ta' kwalità li jekk jagħmilha jiġi ta' ballun tad-debb u qatt meta jiġi logħba kbira tista' tkun mhux logħba kbira, tista' tkun Milan Pisa biex tintik eżempju, imma għandna bżonna biex nitilgħu final ta' Koppa Italja ma ta' kelma. Jintilef. Naħseb wieħed ta' fetwa. U semmejt il-Lautaro. L-istess ħaġa naħseb jiena fil-każ Lautaro, da jkun hemm players u daw qegħdin semmu tliet players Dybala Leao Lautaro, kien hemm ħafna tul il-karriera li kunu dejjem jagħmlu dik il-qabża biex jitilgħu fil-penthouse biex niftehmu mal-players il-kbar. U qatt ma jagħmluha. Jien naħseb li wieħed minnhom bħal Dybala bħalma qatt juri l-qudiem Lautaro qatt ma ħajamilha dik il-qabża tal-penthouse nagħlina jkun plejer kbir imma mhux li jkun ta' ballun tad-debb. Opinjoni tiegħi ovvjament. Naqbel 100%. Hemm problema ta' konsistenza f'daw il-players. Konsistenza. Dik l-aħħar tarġa qisu ma jkunx jistgħu jitilgħu, qisu għandhom xi ċavetta tal-lift. Ma jkunux dak l-Italjani sejħulhom fuori klasse. Ikunu tajbin imma mhux fuori klasse. Jiena ħobb ngħid, they are stars but not superstars. Ħan niġu naqra s-saltema taħraq. Il-famuż arbitraġġ ta' doveri, fej ovvjament jidu nitkellmu bil-fors fuq l-episodju tal-ballun li ħabat Majid Ricci fil-ħin miżjud. Jiena sa nitkellem bħala osservatur sewwa jiena sa dak il-moment naħseb ir-referi kellu wirja tajba. Però ovvjament xtaqt nisma' ftit il-kummenti tagħkom dwar dak l-episodju li ovvjament qajjem kontroversja kbira fil-95 minuti. Ħanibda minnek Daniel. X'taħseb fuq dak l-episodju? Kellu jmur jiċċekkjah fil-VAR u jikkonferma li mhux penalti. Faċli. Inti il-regola tal-FIFA tgħidlek li l-lejt titmur lejn il-ballun. Tarax il-ferm immaġine, ġifieri tarax ir-ritratt li qed jiġri fuq is-social media.
li tiġri f'kwalunkwe każ meta jkun hemm il-problema ta' referee. Ġifieri mhux qed nitkellmu fuq dal-każ biss. Inti li tara l-azzjoni kif seħħet. Il-ballun mar lejn id-direzzjoni ta' Iriċi li kien in-line ma' ġismu, idu ġibida lejn ġismu biex jevita l-ballun u l-ballun ħabad ma' jdejh. Ġifieri xorta nemmen li referee kellu jiġi imur jiċċekkja l-VAR for the sake of checking the VAR u xorta nemmen li kieku mar jiċċekkja l-VAR kif qalu ħafna mhux jiena Daniel esperti ex-referees, skont ir-regoli tal-FIFA ma kienx. Dik imxien qed ngħidha ġifieri dik milli bir-riċerka issa mbagħad jkollok dak il-blogger ovvjament ħajdu minn kien u minn kienx u ma kienx u hekk. Imma da jiena nħobb insegwi ħafna referees, mhux referees ħafna programmi u fuq dażonn u fuq pressing u daw ma jkollix nagħmel ħabbilli. U mhux għax it-Rep u l-Milan biss dejjem insegwi. Ir-regola tgħidlek la inti kien mhux lead sejra lejn il-ballun, imma l-ballun mar lejn lead. U kien qiegħed mal-ġisem mhuwiex penalti. Però xorta nemmen li referee kieku mar jara l-VAR kien jaqta' daqsxejn iktar polemiċi, naħseb jiena. Antonello? Le nara, iktar naħseb li kien penalty l-episodju ta' ftit qabel meta Tomori waqqa l-Pio Esposito, anzi nazzarda ngħid li forsi ftit innutawha. Qabel ma Ricci laqat il-ballun bidu, jien jidher li illi għalmenu kifrejt l-azzjoni Dumfries laqat il-ballun bidejh. Volli mbagħad il-ballun mar fidejn mar għand Ricci, volli jista' jkun fl-opinjoni tiegħi illi Doveri ra l-irregolarità ta' Dumfries u ħalla l-lob għaddej. Kifu il-VAR iċċekkjaw ta' Ricci, skont kifu il-coach stess. U bit-ċekk huma konfermaw li m'hemmx għalfejn ir-referee mur jara l-VAR. Dejjem issa jiena ma nafx qalu bejnietom, imma dejjem skont il-coach tal-Inter stess ġifieri. Eżatt. U hawnhekk ħanerġa' mmur għal dak li qed l-ewwel u ħanejt għalfejn għax qed nara ħafna supporters tal-Inter illi qegħdin jiggranfaw ma' dan l-episodju tal-penalti ta' jew mhux penalti li ma natax il-bieraħ. U wow, issa d-domanda ħansaqsija lilkom is-supporters tal-Inter li qed issegwu dan il-programm tal-lejla. All right, qed tilmintaw fuq il-penalti, imma allura aħna ħanibqgħu niggranfaw ma' dawn l-episodji. X'għamilna l-bieraħ biex nippruvaw nirbħu d-derbi? Jiġifieri, all right. Seta' ma natax, imma ma nistax noqogħdu niggranfaw fuq dawn l-episodji. Jekk irridu niddiskutu r-referee, kien hemm fawl ikraħ ta' Bastoni minn sesbal fuq Rabiot. Fawl vera ikraħ li hu stess qal mar jiskuża ruħu ma' Rabiot tant kemm kien ħassu l-fawl ikraħ, ġifieri Rabiot ħareġ isappab ħalli suppost all right. Imma il-punt huwa li inti meta jkollok skwadra bħall-Inter ġifieri hawn naqbel miegħek Antonello. Meta ngħidu hekk, l-Inter jammettu jew ma jammettux is-supporter huwa mibni biex imur tajjeb fiċ-Champions League, jiġġieled tal-League u anke Koppa Tabla. 100%. Jirrajt supporters, ħlissna mill-Champions League issa nistgħu nikkonċentraw fuq il-League. Perswas li jekk jismaħħom. U ħanejlek għalfejn qed ngħid hekk għax l-esperjenza tas-sena l-oħra għadha ix-xogħol tas-sena l-oħra. Tonello, it-tim li hemm. Personali ma nemminx, permettili Daniel, jien personali ma nemminx li hemm tim li kapaċi jibqa' tira fi 3 kompetizzjonijiet. It-tim li hemm hija. Kellna nissakrifikaw l-Ewropa, jien din l-opinjoni tiegħi issa. It-tim li hemm ma jistax jinqala mal-Bodo Glimt. Ma jistax. It-tim li hemm ma jistax qatt jinqala mal-Bodo. Ġifieri dan li kieku nqalgħu mal-Bayern Munich, nifhem ngħid isma' dik hija s-sitwazzjoni, semmejt il-Bayern Munich qed random ta' ġifieri jista' jkunu Real, Liverpool,
PSG, eċetera, eċetera. Imma bit-tim li hemm l-Inter suppost it-target tiegħu kellu jkun jiġġieled għal-lig, jista' jkun li forsi javvanza u l-ieħor jitlef xi punti fil-lig. Jekk Champions League imur tajjeb, meta ngħidu mur tajjeb huwa jista' jkun jinqala f'dar round, imma jinqala ma' Real Madrid, jinqala ma' City, mhux jinqala mal-Bodo, daw hemm ma nafx kemm il-lest ġuġat hemm nies ta' meta kkumparat mal-Inter naħseb l-Inter għandhom. Daniel, jiena biex għax wasalna biex nagħlqu l-programm, jiena naħseb li dal-argument li tagħmel inti u anke li semmejt l-ewwel dwar kwistjoni ta' profitti u surplus, eċetera, da turi l-livell tal-futbol Taljan. Disastru. Ġifieri il-futbol tal-klabs Taljani, il-klabs Taljani ġifieri il-klabs il-main. Jispiċċaw flok isaħħu l-iskwadra tagħhom, jispiċċaw idajfuha, kontrarjament għal dak li għamlu l-Ingliżi, il-Ġermaniżi, l-Ispanjoli u mhix sorpriża li timijiet bħal-Inter u bħal-Juventus inqalgħu. Robert, jiena ngħid l-Inter qed jikmanda l-lig Taljan. Sal-bieraħ kienu 10 punti. Illum qegħdin 7, il-lig ħajrdu huma. Inqalgħu ma' tim minn Norveġja li għandhom naħseb daqs bil-kikara nies kemm jew daqs San Pawl il-Baħar. Ġifieri meta jgħidu għax ma jiġġewx il-plejers ġol lig Taljan, raġuni hemm. U nappella lis-supporters kollha bħal huma tal-Milan u nittama li klabs l-oħra jagħmlu bħalhom li qed jippruvaw jibnu xi ħaġa soda li mhux jirbħu darba sena bħal mamlu l-Inter sentejn tliet snin bħal mamlu Juventus u daqshekk, imma jibqgħu dejjem ikunu protagonisti. Issa tirbaħ jew ma tirbaħx. Il-futbol huwa penalti tagħmel differenza biex tifhimni. Fimt? Millimetru mill-offside jagħmel differenza. Imma laqas tibni xi ħaġa soda fuq l-istil Ingliż, Ġermaniż u l-kbar l-Ispanjoli. Jiena fil-fatt fuq hekk taf x'ngħid. Illum qed statistika li tirrigwarda ipparagunaw il-tielet diviżjoni tal-futbol fi Franza u tal-futbol fl-Italja. Ħanipprova nansibx l-istatistika. U xi ħaġa li laqtitni hija din. Jekk tippermettuli ngħidha. Mela, żvilupp ta' żgħażagħ għat-tielet diviżjoni Franċiża. Voldieri, timijiet limitati u self-mirat biex jgħinu żgħażagħ Franċiżi jibdew tilgħin. L-Italja ebda proġett. U naħseb dik hija biżżejjed biex turi għalfejn il-futbol Taljan mar lura. Hemm ħafna iktar kwistjonijiet Antonello, però peress li wasalna biex nagħmlu l-programm. Kampjonat mirbuħ jew miftuħ? Jiena lija vera li dak bħalissa din 7 punti minn fuq, però nixtieq nfakkar il kulħadd li ġej naqblu bid-diffiċli. Mal-Atalanta li bħalissa qed jilagħbu tajjeb ħafna għalkemm f'San Siro imma xorta trid tirrispetthom. Imbagħad minn hemm l-Inter trid tinżel Firenze kontra Fiorentina li kif jgħidu Taljani qed tilab kol kontra l-Fredenti. Apparti li ma rridux ninsew li ġo Firenze l-Inter ma tantx qed ikollhom rekord tajjeb dal-aħħar. U mbagħad wara l-waqfa titla' Roma f'San Siro fejn is-sena l-oħra nafu x'ġara. U mbagħad irridu mmorru ġewwa Como biex nilagħbu kontra tim li bħalissa qed jilgħab futbol sabiħ. Jiġifieri ejja nirridu nimxu logħba sewwa u naraw se jiġri wara dal-erba' logħbiet. Jiġifieri ma rridx nara kbir, importanti nżommu saqajna mal-art, nisperaw illi niġu wara l-logħba tal-Como u ngħidu almenu id-distak baqa' li hu. Però m'iniex ħankanta vittorja għalissa. Daniel? Ħafna x'intqal. Malu, l-Inter iġibu t-tinistella vera, insomma, mhux tal-kartun. Iġibu t-tinistella vera d-darba dal-istaġun. Il-Milan fadallhom Napoli, fadallhom Lazio, fadallhom Juventus, fadallhom il-Lopibes. Bin-Napoli b'Lukaku u De Bruyne lura biex niftehmu. Lukaku ġiġa, mesta jaqbad jirranka sewwa u De Bruyne. L-Inter perswas li diġà ħajħdu l-lig tat-tinistella tagħhom.
Tajjeb. Mela, b'dak il-kumment ta' Daniel, nistgħu nagħlqu diskussjoni dwar id-derbi ta' Milan bejn Milan u Inter. Mela, għaldaqstant nista' nħu l-kelma lura Roberto, mela l-ewwel nett qabel ma nagħlqu b'sew nixtieq nagħmel naqra ta' messaġġ żgħir. Inħeġġeġ is-supporters tal-Inter biex jersqu għal dan il-programm bħalma jmorru f'podcasts oħrajn. Għax orajt Roberto mexxa diskussjoni tajba ma għalfejn m'għandux ikollna anki rappreżentanza oħra interesta anki f'dan il-programm. Qed ngħid hekk għax ġieli biex insibu supporters tal-Inter li jidhru waqt il-programmi tagħna qiegħda tkun naqra diffiċli u meta nara anki rappreżentanza fi programmi oħra ma tantx hawnhekk qed nitkellem iktar bħala l-editur tal-paġna ma tantx jiena kuntent bis-sitwazzjoni alla f'okkażjonijiet futuri dan l-appell jinstema' u ikollna wkoll rappreżentanza tajba biex anki kulħadd jieħu l-post tiegħu jien li mmexxi d-diskussjoni, ikollna diskussjoni bejn il-partitarji u Roberto wkoll ikun jista' jgħinni fid-diskussjoni kif ukoll jieħu l-parti tattika. Mil-bqija nixtieq nirringrazzja lill-sponsors kollha tagħna, il-Katalan, Jabet, Paper Avenue, The Barber Room u Zasfuso tal-għajnuna illi jagħtu lil dan il-programm inħeġġukom biex tużaw is-servizzi tagħhom għaliex indirettament tkunu qed intejnu l-paġna tagħna tkompli tella kontenut ta' livell. Dan il-programm madwar nofsija 3 kwarti oħra ikun disponibbli wkoll fuq il-YouTube channel tagħna daqstant tinsewx titlu tagħtu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi noħorġu minn żmien għal ieħor. Din il-ġimgħa ukoll ser ikollna żewġ programmi nhar l-erba' fis-seba' jiena Wayne Mikallef nirritornaw bil-previżjonijiet tagħna għal Grand Prix taċ-Ċina fuq Formula Predictor għadha filgħodu joħorġu wkoll ir-riżultati ta' dak li qtajna jew ma qtajniex għal Grand Prix tal-Awstralja ma dak se nħallukom għal għada, ovvjament fejn tidħol Formula Wieħed kontenut li nkollu għaddej issa li sa fl-aħħar reġa' beda il-kampjonat dinji. Mbagħad il-ħamis jiena u Roberto ser ninaqdu biex nitkellmu wkoll dwar il-programm id-bassi fejn nipprevedu l-lobit tal-weekend. Daniel ukoll okkażjonalment jibgħatilna xi artiklu fuq il-futsal u ta' dan nixtiequ nirringrazzjaw ukoll. Mill-bqija botta u risposta jirtorna nhar it-tnejn li ġej fejn se nkunu qegħdin nagħlqu l-ewwel parti tal-kampjonat tal-Jowħed Malta Premier League u mbagħad fit-tieni parti Roberto u Joseph ikunu nistgħu nitkellmu fuq futbol internazzjonali biss. Roberto naf li kont qed issemmi li xi ħaġa fuq ħandaħlek ftit ukoll avveniment li ser ikollok inti minn hawn ftit ieħor ma nafx tixtieq tgħidilna xi ħaġa fuqu. Bażikament fl-4 ta' April ħajkun hemm parti Heart Uno Village fejn jiena ħanagħmel il-warm-up tiegħu għal min ma jafx jiena għandi dejt karriera fil-mużika u għandi il-professional name tiegħi huwa DJ Bobby. Min jiġi segwini jista' jsegwini fuq il-paġa tiegħi fuq Facebook u għal dal-event tal-4 ta' April jiena ħankun qed indoq mill-10 sa nofs il-lejl fejn wara mbagħad jidħol Sandro, DJ Sandro u dan ovvjament ħajkun parti li ħajkollu ħafna classics ta' 80s, 90s u 2000. Però aktar informazzjoni ngħaddilkom fil-jiem li ġejjin. Nħeġġukom biex ukoll issegwu l-paġna ta' Roberto fejn ukoll tkunu tistgħu taraw fl-azzjoni fid-diversi postijiet ta' divertiment li għandna madwar il-pajjiż u ninsab ċert li diġà qed jagħmel biċċa xogħol tajba Roberto. Mela b'dana l-aħħar avviż żgħir nagħlqu l-programm tal-lejla niltaqgħu fil-programmazzjoni li ġejja wkoll fil-weekend ma ninsewx il-kollegamenti mid-diversi stadiums li għandna jidħlu l-kampjonat Jowħed Malta Premier sakemm nerġgħu niltaqgħu jien Antonello Bela ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlif grazzi tal-li naqadtu magħna llejla il-lejl it-tajjeb u ħudu ħsieb.